Il-laboratorji f'Malta ser ikollhom l-opportunità li jingħataw ċertifikat ta' rikonoxximent tax-xogħol li jkunu qegħdin jagħmlu permezz tal-akkreditazzjoni internazzjonali ISO li tinvolvi l-Organizzazzjoni Internazzjonali għall-Istandards fil-laboratorji. Dan ser iseħħ wara li ġie fit-tmiem taħriġ ta' jumejn organizzat min-netwerk tal-laboratorji f'Malta li ffoka fuq l-istandard prinċipali użat mill-laboratorji tal-ittestjar u l-kalibrazzjoni li ma' kors sar fil-Life Sciences Park f'San Ġwan. Fit-tmiem dan it-taħriġ ta' jumejn, l-Awtorità dwar il-Mediċini implementat b'suċċess il-miżura tal-Baġit 2018 li ser twassal sabiex il-laboratorji f'Malta jimplementaw sistema ta' kwalità li tejjeb il-kompetenza teknika ħalli bekk tipproduċi riżultati validi b'mod konsistenti. One News tkellem maċ-ċermen tan-netwerk tal-laboratorji f'Malta l-Professur Anthony Seracino Inglot li saħaq dwar l-importanza li l-laboratorji jkollhom l-akkreditazzjoni sabiex ikunu rikonoxxuti lil hinn mixtutna. Għandna nkomplu mexxin il-qudiem billi nilqu l-għanijiet ta' standards għoljin li jkunu leħqu mal-ogħla standards Ewropej. Dana jista' jsir billi inti kun akkreditat. Irrid ikollok issa iċ-ċertifikat. Dawn meta jmorru fil-Qorti Ewropea, pereżempju, se jibdew jitolbuhom li jkunu akkreditati inkella ma jirrikonoxxux ix-xogħol li jagħmel tagħhom. Preżenti għal tmiem dan it-taħriġ ta' jumejn kien hemm is-Segretarju Parlamentari għall Protezzjoni tal-Konsumatur Deo De Battista li qal li permezz tal-akkreditazzjoni ISO il-laboratorji qegħdin jikkommettu rwieħhom sabiex ikunu aġġornati mal-aħħar żviluppi li qegħdin iseħħu f'dan il-qasam. Dan bilan li joffru l-aħjar servizz għall poplu Malti u Għawċi.